Il-Prim Ministru Joseph Muscat huwa perikolus. B'dan il-mod il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija iddeskriva lill-Prim Ministru Joseph Muscat. Huwa Prim Ministru perikolus. Għal ħadd ieħor, Adrian Delija reġa' kien negattiv u attakka ħidmet il-Gvern mingħajr ma ressaq proposta waħda. Fil-Gżira Awċija, il-Prim Ministru Joseph Muscat ħabbar li s-servizz ta' trasport pubbliku li se jaqgħad lil Malta M'għawdex bil-Mina se jkun b'xejn. Iżda Adrian Delija li wkoll għamel id-diskors tiegħu f'Għawdex qal li mhu qed isir xejn. Ma sabx euro wieħed ta' investiment għal Għawdex. Delija għamel din id-dikjarazzjoni fl-istess ġimgħa li tħabbar li 10 miljun euro ser jiġu investiti f'kumpless ġewwa x-Xewkija Għawdex li ser jassisti lill-imprendituri Awċini kabru n-negozju tagħhom li sa ftit snin ilu kienu qed joperaw minn garaxxijiet f'żoni residenzjali. 3 xhur biss il-bogħod mill-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, il-Partit Nazzjonalista għadu f'baħar tankwiet bejn il-fazzjoni tal-Kap Nazzjonalista Adrian Delija u l-eks Kap Nazzjonalista Simon Busuttil. Konferma ta' dan kienet l-attività tal-Partit Nazzjonalista l-ħadd filgħodu. B'kunsillieri nazzjonalisti tkarbu u esprimew it-tama li l-Partit Nazzjonalista jingħaqad. Is-sewwa jirbaħ żgur jekk dawk illi jaħdmu għas-sewwa jaħdmu flimkien. Miegħu ngħaqad ukoll is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli li reġa' appella sabiex jingħaqdu wara Adrian Delija. Ejja ninaqdu flimkien. F'istqarrija l-Partit Laburista qal li żjara f'Għawdex tal-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija wrid b'mod ċar id-differenza bejn iż-żewġ mexxejja politiċi. Fl-istess waqt li l-Prim Ministru kienet jaqsam mal-Awċin il-viżjoni tal-Gvern għal-Għawdex, Adrian Delija kienet imaqqadaru jkun negattiv dwar kull proġett f'Għawdex. Dan mingħajr ebda viżjoni u soluzzjoni konkreta. Il-Partit Laburista qal li Adrian Delija jixtieq li Għawdex jibqa' kif kien 6 snin ilu, filwaqt li Joseph Muscat jixtieq li Għawdex ikompli avvanza, kif wara kollox qed jagħmel il-kumplament tal-pajjiż. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.